Il-lukandi f'Malta jinsabu ħerqana u ippreparati sal-aħħar sabiex fil-jiem li ġejjin meta ndawru il-paġna tal-kalendarju għax-xahar ta' Ġunju jibdew jilqgħu lit-turisti fil-kmamar tagħhom. Sentiment ta' pożittività li ġej ukoll mid-direttur maniġerjali ta' waħda mill-akbar lukandi f'Malta u li fiha tista' tilqa' sa 800 persuna. Norbert Grixtis arma dal-istazzjon li bħala lukanda ewlenija u internazzjonali qed ikollhom rispons tajjeb ħafna mit-turisti anke minn dawk Ingliżi. Jiena pożittiv dejjem u iva nittamel ħajkonna sajf tajjeb għal-ġid ta' kulħadd, għal-ġid ta' min jaħdem fl-industrija u għal-ġid tal-ekonomija x'inti t-turiżmu huwa kontributur kbir. Infatti l-kwittaqtew b'sikkina fil-lukandi mistenni jinkisser bil-wasla ta' xieren ta' turisti fil-ġimgħat li ġejjin. Hawnhekk id-direttur maniġerjali tal-Lukand Excelsior semma l-għajnuna immedjata tal-Gvern waqt il-pandemija li ħallit il-lukanda fuq saqajja u lesta biex terġa' tiftaħ għat-turisti. Li kieku ma kienx għal weight supplement, kieku l-lukandi ma kienux jistgħu jżommu u kienu jintilfu ħafna u ħafna impjiegi. Għax aħna spiċċajna dħul ta' xejn. Bis-saħħa tal-weight supplement il-Gvern għena biex għalmenu niqpow għaddejjin. Biex issa il-xogħol reġa' ġej u għax bqajna għaddejjin nistgħu nerġgħu niftħu. Ma nqax li s-sur Grixti semmi kif it-tieni round tal-vouchers tal-100 € mistennija jkomplu jqawwu lil-lukandi f'Malta u Għawdex wara s-7 ta' Ġunju li ġej kif anke għamlu is-sena li għaddiet. Id-direttur maniġerjali għallilna li bħala lukanda jinsabu preparati ferm anke wara li ġew rilaxxati restrizzjonijiet brabta mal-ġims, pixxini, ristoranti u anke bars għaliex pajjiżna wkoll kellu programm b'saħħtu ta' tilqim kontra il-COVID-19. Mill-qbija Ġunju xorta huwa tajjeb, ovvjament ix-xogħol huwa bil-mod għaż irridu li x-xogħol jidħol f'daqqa aħna rridu nagħmlu kważi restart kompluta. Aħna preparati, għandna l-guidelines biex nimxu magħhom biex kull min jiġi hawn u n-nies li jaħdmu hawn ikunu safe.